Jiena John J. Borg, kuratur anzjan tas-sezzjoni tal-Istorja Naturali fi ħdan Heritage Malta. Illum ħanitkellmu ftit dwar eżemplar li jinstab fil-kollezzjoni nazzjonali li għandu interess partikolari kemm għalija, però aktar u iktar għall-poplu Malti. Dan huwa xedaq tal-Junfant. B'darsa imwaħla miegħu. Il-Junfant li kien jgħix fi żmien is-silġ. Dan l-eżemplar ma' oħrajn bħalu kien instab minn Annetto Caruana fl-1857 minn Takandja. Caruana kien ipprepara din il-kollezzjoni fuq bċejjeċ tal-injam u kienet għal-wiri fil-Gabinetto delle Curiosità ġewwa l-Biblioteka il-Belt. Din il-kollezzjoni flimkien ma' dik ta' Andrew Leigh Adams kienet maħsuba li ntilfet fit-tieni gwerra u għal numru ta' snin ħadd ma kien jaf x'sar minnha. Però waqt eżerċizzju ta' tindif fil-kmamar t'isfel tal-Mużew tal-Istorja Naturali ġewwa l-Imdina, sibt żewġ kaxxi tal-kartun li fihom kien hemm numru ta' għadam imwaħħlin ma' pannelli tal-injam. U wara li bdejna nnatfu l-għadam u l-injam bdew jinkixfu dawn il-tabelli żgħar u fuqhom jindika li kienu ta' Annetto Caruana kif ukoll ta' Andrew Leigh Adams. Wara dan ix-xogħol kollu ta' tindif u restawr, kont ippubblikajt artiklu fil-Bulletin ta' Heritage Malta tessere. Dan l-eżemplar kif għadna fil-biduwa ta' il-Junfant huwa l-iżgħar fost it-tliet speċi ta' l-Junfanti li kienu jgħixu fi żmien is-silġ fil-Gżejjer tagħna. Paleoloxodon falconeri li kien 90 ċentimetru għoli. Kontemporanji u aktar żmien wara insibu wkoll żewġ speċi oħra, Paleoloxodon imnajdriensis, imsemmi għal assit tal-imnajdra, u Paleoloxodon maltensis. Huwa pjuttost diffiċli li wieħed jimmaġina l-Junfanti jiġġergħu fuq dawn il-gżejjer. Minn barra l-Junfanti kellna orsijiet, kellna l-ippopotami, kellna ċrief, il-pup, dibbijiet u ħlejja oħrajn. Timmaġinaw fit-toroq tagħna fl-irħula, fl-bliet, merħliet tal-Junfanti u ippopotami? Malta ta' dak iż-żmien hekk kienet, b'dawn il-ħlejja fuqha. U timmaġinaw ċinju jintimida l-Junfant. Fil-Gżejjer tagħna kellna wkoll annimali li kibru, ġiganti. Fost dawn insibu ċinju. Ċinju ta' daqs kbir li kien jintimida dawn l-Junfanti żgħar li kienu jgħixu fil-Gżejjer tagħna. Dawn il-fdalijiet ifakruna wkoll f'dawk il-ħlejjaq kollha li tlifna. Ħlejjaq li matul iż-żmien ġew estinti. U l-estinzjoni għadha għaddejja illum il-ġurnata wkoll. Fil-Gżejjer tagħna, però kif ukoll madwar il-globu kollu, madwar id-dinja, numru ta' annimali qed jinqerdu. Minn barra din ukoll dawn il-fdalijiet ituna eżempju ċar ta' tibdil fil-klima. Id-dinja fi żmien il-Pleistoċeniku kienet għaddejja minn tibdil u taqlib kbir fil-klima u llum il-ġurnata erġajna għaddejjin minn dan it-taqlib. Però dak it-taqlib ta' żmien is-silġ kien taqlib naturali, kien jieħu l-ħin tiegħu, illum il-ġurnata bl-interferenza tagħna l-bnedmin qegħdin naċċelleraw il-proċess fit-tibdil fil-klima. U li qed jiġri, numru ta' annimali, numru ta' pjanti mhumiex ilaħqu ma' dan it-tibdil u qegħdin jinqerdu. Għad-detriment tal-flora u l-fauna, l-ekosistemi li nsibu madwarna, però aktar u aktar għalina bħala bnedmin.